Rapport mill-Kummissjoni Ewropea juri li s-sena l-oħra id-dwana Maltija kienet it-tieni l-aktar dwana fost l-Istati membri Ewropej li kellha qabdiet ta' affarijiet li jiksru drittijiet tal-proprjetà intellettwali. Ir-rapport minn DG Taxid juri li fl-2019 id-dwana Maltija qabdet ma' 6 miljun u 100,000 oġġett, żieda ta' 152% mis-sena ta' qabel fejn kienu nqabdu 2 miljun u 400,000 oġġett. B'hekk fl-2019 kienet id-dwana tar-Rumanija biss li qabdet aktar oġġetti. Fil-fatt fl-2019 id-dwana tar-Rumanija qabdet 9 miljun u 800,000 oġġett. Dwar dan huwa news tkellem mad-Direttur Ġenerali ta' Dwana, is-Sur Joseph Ketkuti, hekk kif spjega li grazzi għall-investiment ta' miljuni kbar fid-dwana Maltija, dan id-dipartiment baqa' b'mod konsistenti fost l-aqwa fl-Ewropa. L-iktar ħaġa li tatna sodisfazzjon hija li hemm element ta' konsistenza fil-ħidma ta' dwana Maltija. Għaliex mit-tielet post telet għat-tieni post, jiġifieri hemm awment, hemm qabża, imma il-Ġermanja niżlet sew l-isfel għax irreġistrat tnaqqis fil-qabdiet tagħha. Il-Greċja niżlet l-isfel għax irreġistrat tnaqqis fil-qabdiet tagħha. Fl-ewwel post telet ir-Rumunija illi sena l-oħra ma kienx minn ta' quddiem. U allura hemmhekk hemm element ta' inkonsistenza. Elenka wkoll affarijiet komuni li nqabdu tul l-2019. Huwa sigaretti huma ġugarelli, imma hemm ukoll footwear, ġifieri żrabe, kemm ta' natura sportiva kif ukoll ta' natura eleganti u anki ħwejjeġ. Dawk huma l-iktar dejjem affarijiet illi jinqabdu. Is-Sur Ketkuti spjegaw ukoll kif dan huwa żmien kruċjali għad-dwana hekk kif minkejja li ħafna mill-affarijiet tal-festi jkunu xtraw, dawk li jwettqu din l-illegalità jaħsbu li f'dan iż-żmien ta' festi d-dwana tkun wieqfa u bekk jieħdu ċans jippruvaw jgħaddu affarijiet illeċti. Kun hemm min jaħseb, min ovvjament irid jgħaddi minn fuqna biex idaħħal prodotti illeċti, illi dan hu l-mument li jista' jsibna dgħajfin u proprju dan hu l-mument li iktar noqogħdu attenti għaliex nafu b'dan ir-riskju. U case in point kien il-qabda ta' container droga li kellna l-ġimgħa l-oħra.